fl-aħħar snin, partikolarment minn mindu fl-2010 tnidiet l-applikazzjoni biex issir il-Belt Kapitali Ewropea. Issa bdiet anke tieħu n-nifs u r-ruħ kummerċjali, kulturali u nixtieq u nispera wkoll residenzjali. Naħseb li din hija sena li rridu niċċelebraw flimkien bħala poplu wieħed, bħala nazzjon wieħed, però rridu nieħdu ħsieb ukoll in-nies tal-Belt, ir-residenti tal-Belt. Jiġri ħafna drabi meta jkun hemm attivitajiet kbar bħall-Olympics, il-World Cup, eċetera, jintefqu ħafna flus fuq l-attività sakemm issir. Imma mbagħad ir-residenti rridu nkunu ċerti li jkunu gawdew huma wkoll u jibqgħu gawdu minn dal-investiment li jsir. Allura importanti li minn barra illi niġu nieħdu pjaċir nuru l-belt tagħna, niddevertu u nuru lid-dinja, imma mbagħad neħdu ħsieb ukoll ir-residenti Beltin. Dr. Adrian Delia, l-aħħar mistoqsija, għandkom xi pjan kif se segwu l-ispettakli tal-pjazzett? Jiena llum il-programm huwa pjuttost dettaljat, parti mixi parti ħajaħduna bil-karozza għandikun, ovvjament ma nistgħux nibqgħu sal-aħħar net minħabba it-tfal, u għalhekk ġejna żgur mill-parti kmieni ħalli għall-inqas naraw nkunu preżenti u ngħaddu l-messaġġ li din mhijiex biss festa ta' parti mill-poplu tagħna, mija festa ċelebrazzjoni tal-Maltin kollha flimkien.